Tifi u n-nar, kisba ta' Natalie Portelli, illustrazzjonijiet ta' Maciej Sojka u Klara Viskova, Mergi, Neil Ras u Amor Fati Art, u din l-edizzjoni bil-Malti ġiet ippubblikata minn Wise Owl Publication. Tifi huwa vettura tat-tifi tan-nar. Filgħodu ma kienx qed iħossu tajjeb, beda jqaħqaħ u ma feraħx jimxi, il-magna bdiet tintefa'. Mhux għall-qattusa ta' ġo l-garaxx marret għall-mekkanik. Il-mekkanik wasal malaj. Il-mekkanik eżamina lil Tifi, induna x'kellu ħażin. Intblajt ħafna tħaħen, qalu l-mekkanik. Il-mekkanik solva l-problema, Tifi ħarruh u beda jħossu ferħan. Tifi wasal ħdejn dar Vjola. Id-dar kienet qed taqbad. Hemm nies ġewwa? Staqsa Tifi. Le qalulu. Tifi ħareġ il-pajpijiet, beda jitfa' l-ilma sakemm tefa' in-nar kollu. Ftit wara Tifi ħareġ biex jitfi n-nar ieħor. Ninu l-pulizija saq quddiem biex jiftaħlu triq. Ħaniġi jien ukoll, qal Salvo l-ambulanza. Kif waslu sabu lil Heli l-helikopter li kien diġà qed jitfa' l-ilma. Grazzi ħabib, qallu Tifi. Il-ħbieb għalhekk qegħdin qal Heli l-helikopter. Tifi ma kellux ċans jistrieħ. Reġa' ħareġ fuq sejħ oħra. Din id-darba Salvo wasal qabel Tifi. Kif rajt in-nar waqaft imma ħadd ma weġġa' qal Salvo. Aħjar qal Tifi ħanipprova nwaqqaf in-nar. Wara lejl fil-garaxx Tifi kellu telefonata. Ejja malaj, dar kbira bejn żewġ djar qed taqbad. In-nar beda mill-ktina, qalulu. Tifi ħareġ jiġri. Sakemm wasal Tifi, waħda mid-djar tal-ġenb ħadet in-nar ukoll. Din id-darba Tifi kellu l-għajnuna ta' Norbert. Ħadmu ħafna. Triqtu lejn il-garaxx Tifi ra lil Ninu l-karozza tal-pulizija, lil Turu l-mutur u lil Skoss issuqu sparati. Kienu qed jiġru wara karozza oranġo din kienet qed taħrab minn Ninu. Tifi xarrab il-karozza oranġo bi pressa kbira tal-ilma. Il-karozza oranġo kellha tieqaf. Il-ħadd Tifi kellu ġurnata vaganza. Ħareġ idur ma' sħabu. Illum ma rajtx duħan qal Heli il-helikopter. Laqqas jien ma rajt ebda nar qal Arja l-ajruplan. Aħjar qal Tifi bid-daħka. Tifi ħa pjaċir idur ma' sħabu u jgawdi l-arja pura.